għattin weekend konsekuttiv ma kienx hawn loħ mill-Premier meħabba l-waqfa tan-nazzjonal. Iżda l-preparazzjoni tat-timijiet ma naqsitx, u bekk ħafna minnhom organizzaw jew ħadu sehem f'turnaments jew partiti ta' ħbiberija. F'din il-waqfa, wieħed mit-turnaments importanti kien l-Alfons Farrugia Tournament. Tournament triangolari blob ta' 45 minuta li ntlab fil-Hamrun fil-Victor Tedesco Stadium. Propju l-Spartans, it-team sorpriza tal-kampjonat, b'żewġ rabħiet minn tlieta, ospitaw l-Champions B'Kara u l-Tarxien Rainbows. Żewġ timijiet fl-aħħar partita tal-kampjonat ħadu 3 punti mill-konfront tagħhom, gowls fil-minuti finali, B'Kara kontra Hibernians u Rainbows kontra Vittorjoża. Rebħa qabel il-pawża li switilhom deb. U dan it-tournament x'importanza għandu? Naraw x'qalulna l-coaches ta' 3 timijiet protagonisti. Training session u li forsi l-amalgama tat-team li forsi fl-ewwel ġislobiet ma kienx daqshekk evidenti. Nimprovjawa b'dan it-tournament għall-logħba li ġejja l-maħal orm. Importanti l-prestazzjoni tat-tim u dana kellna tliet ġimgħat waqfin, aħna ma xtaqniex li konna din speċjalment fuq naħa tajba minn kelli ġiet l-aħħar logħba l-aħħar ġitna telfa ma' sliema, ma' xorta prestazzjoni tajba, aħna xtaqna t-tim jibqaddej. Okkazzjoni fejn tkun tista' tipprova affarijiet li fil-lig u mbagħad ta' fissibhom ukoll. Tajna ġimgħa tejbla logħob, jiena l-iktar ħaġa importanti li rrid nagħti ftit logħob f'sign players, però jkun hemm ċertu affarijiet tattiċi li tkun tippruvhom. Għanna ċans f'turnament bħal dan. Huwa tajjeb li jsiru lobitek. Nippruvaw nieħdu dak kollu li nistgħu minnu. Avveniment apprezzat minn tliet klabs. L-użguru ta' pjaċir għal wieħed mill-organizzaturi tat-turnament, is-Sur Joe Fenek. Dat-turnament proprjament organizzajni jienu Manuel Fenek, kifimni l-idea tiegħu kienet, biex ovvjament peress li kien hemm il-waqfa tal-futbol. Jibqgħu għaddejjin, il-plejers huma jifqux it-timijiet, fl-istess inqattgħu serata sabiħa flimkien. U neħdu pjaċiru xek, rabba dil-waqqa tal-futbol. We are young, we are strong, we're not looking for where we belong, we're not cool, we are free, and we're running with God on our lead. Biex jesperimentaw, biex jaraw players ġodda u l-amalgamazzjoni tagħhom. Players ġodda, Iva, propju tnejn fuq l-oħrajn li spikkaw. L-attenzjoni kollha kienet fuqhom wara li kienu fl-aħbarijiet f'dan l-aħħar ġimgħat. Daniel Mariano Bueno, wieħed mill-laqgħu barranin sentejn ilu fil-kampjonat Biovi Premier ma Tarxien. Esperjenza li tem biex marilha fil-Polonja ma' Odra Wotislo. Avventur li dam mezz-sena biss u Bueno lura ma Tarxien. L-intopp inqalgħu meta Odra rrifjutaw li għadu l-International Clearance. Kwistjoni li lasejra minn Ġunju li għadda u li l-Brażiljan uffiċjalment ma jistax jirritorna bil-Victor Rainbows. Kellha tkun ġimgħa deċiżiva u fil-fatt hekk kienet. Fil-fatt kif anke semmejtu intom fil-programm tagħkom il-weekend li għadda. Il-ġimgħa l-Players Status Committee tal-FIFA kompli analizza l-kastana u pjaċir nista' nħabbar għax hija uffiċjali issa li llum il-FIFA batet feks il-MFA fej tatna l-go-ahead li nistgħu ndaħlu d-dokumenti kollha ta' Bueno fl-assoċjazzjoni u ovvjament ikun available għall-logħba li jmiss tal-kampjonat kontra ħall-ormi. Klim it-team manager ta' Tarxien, John Vella, li tant ħadem biex il-kwistjoni tiġi solvuta. U fl-aħħar, liben il-ħali Bueno jista' jirritorna jilgħab mal-klab tiegħu Tarxien Rainbows fil-partita li jmisshom kontra Ormi. Kien sajf impenjattiv għal Vella, il-coach Kolejro u sħabhom tal-Kumitat ta' Tarxien biex jippruvaw jimlew il-vojt li ħallew tnejn mill-istile li kellhom is-sena l-oħra, Denny u Anderson Ribeiro, li ħallew il-klabb. X'inhu l-ġudizzju fuq il-barrani l-ġodda tagħhom s'issa? Ifibni meta l-barranin biddilhom kważi kollha, bidinhom kollha bl-eċċezzjoni ta' wieħed u l-Denny li konna nafu però s'issa ma debuttax. Dejjem tittati daqsxejn ċans li huma jambjentaw ruhom. Ovvjament aħna għamilna l-homework bħas-solt bħom għamilna fis-sentej ta' qabel kemm għamilna fil-Premier, nemnu li l-barranin li għanna huma ta' kwalità u anke labu f'livell għoli f'kampjonati aqwa minn ta' Malta, però qegħdin nistennew aktar minn dak li rajna s'issa fl-ewwel tliet logħbiet tal-kampjonat. Preno sejr jina żgur, dik hija bla dubju. Denni kien plejer differenti mill-plejers li għandna llum. Il-plejers li għandna llum forsi huma daqsxejn iktar tekniċi, mhumiex daqshekk fast daqskemm kien Denni, u naturalment il-logħba tagħna tbidlet xi ftit. Jiena nieħu gost nieħu deċiżjoni fuq il-barranin mhux wara tliet logħbiet, però wara seba' jew tmien logħbiet. Daw il-plejers ikunu mdorin jilagħbu f'livelli differenti u f'logħob differenti u pajjiż differenti u naħseb jiena li rridu nħdu l-bilanċ wara ftit iktar żmien. Jiena din mistoqsija nirrispondi forsi xahar u nofs xahar oħra. U nkun iktar f'pożizzjoni li ngħidlek fejnu. Però jiena għandi fiduċja kbira fil-barranin li għandna.
Edna li kien hemm barran ieħor fiċ-ċentru tal-attenzjoni f'dan l-aħħar ġimgħat. Plejer ieħor li jista' jagħmel id-debut tiegħu l-ġimgħa d-dieħla fil-kampjonat. Skoċċiż, 27 sena, expert ta' Inverness u Motherwell, jismu Michael Fraser, pożizzjoni goalkeeper. Ilu bi prova B'Kara għal dan l-aħħar ġimgħatejn u issa konvinċa l-coach Bożżammit biex jiffermah. Lura Scotland biex jirranġa xi affarijiet imma huwa l-goalkeeper ta' B'Kara. Fl-ewwel partita tal-kampjonat, B'Kara tilfu għal perjodu twil lil-Lovizon. Id-debutta bil-flokkiġi ta' B'Kara, l-ex goalkeeper ta' msida Manuel Bartolo, mażul player tal-logħba mill-ġurnalisti, fl-aħħar logħba kontra Hibernians. Kien hemm bżonn l-akwista Fraser, x'għandu aktar miż-żewġ goalkeepers l-oħrajn. Teknikament validu ħafna xorta stil li ġifieri fadlinna naraw iktar kif serqot magħna. Però jidher li Michael Fraser u Manuel Bartolo jista' jkollna speċjalment għall-ewwel part tal-kampjonat jista' jkollna żewġ goalkeepers tajbin ħafna. F'dan it-turnament l-Iskoċċiż lab il-partita kollha kontra Tarxien fejn il-ftit xogħol li kellu jagħmel għamlu tajjeb u jidher li juġa leader u jitkellem ħafna ma' sħabu tad-difiża. Għalkemm ftit kien deċiżi fil-penaltis fejn minnhom infatti Tarxien ħarġu rebbieħa fl-ewwel mini partita 4-2. Hamrun, it-team sorpriża fil-kampjonat BOV Premier. Dew żewġ rebħiet. X'inhu l-fatturi ta' sorpriża Hamrun issa? Kellna preċiżjon pożittiv, dan imur mertu għal kumitat li ħadem ħafna matul ix-xhur tas-sajf biex insaħħu l-iskwadra ovvjament l-ikbar mertu jmur għall-plejers li qed jaqdu dmirhom tajb ħafna rajtu tagħhom fil-ground u ovvjament meta jkollok taħlita ta' dan ir-riżultat jasto kif fil-fatt issa waslu. Dana bdejna b'tim li kien ħajkompeti fil-First Division. Ġara li ġara tin kellu jkompeti fil-Premier, kont kuntent ħafna bl-iskwadra x'dana salvajna minn tliet logħob qabel u mhux hekk biss li wasalna fis-semifinali ta' trofi u konna passi l bot mill-nastu għall-finali li jiena kuntent ħafna fil-fatt żammejna n-nukleu tal-iskwadra kollha saħħaħna xi ħaġa żgħira fejn kien hemm bżonn, irtokke fejn kien hemm bżonn u b'hekk naħseb li issa l-affarijiet jibgħu iktar pożittiv. Għalkemm waslet telfa fl-aħħar partita kontra Sliema, però l-entużjażmu ma nqas u Hamrun, fi klim il-kow stess, jistgħu jkompli jissorprendu dan l-istaġun u għandu fiduċa sieħa fil-peres tiegħu. U inħossi li din l-iskwadra tal-Hamrun qed nibqgħu serin kif sejrin bl-attitudni li għandna, naħseb nistgħu nimxu ħafna l-qudiem matul dan l-istaġun li ġej. Entużjażmu li kompla deher fit-turnament ilagħbu, fejn wara li ġimgħa qabel propju fl-istess ground il-Hamrun ħadu triangolari Express Trailers, rebħa fuq Ormi u Dio kontra Sliema Wonders, l-Spartans rebħu wkoll dan it-turnament. Fl-ewwel partita tal-abu kontra B'Kara u f'din il-partita mill-ewwel ħalla l-marka tiegħu b'sorpriża Peter Anizoba. Dejjer li dar ħafna timijiet f'pajjiżna li ktalilna fuq ma' St. Patrick's u li bħalissa qiegħed fuq trail mar Reds. Rebħa ta' web xejn. Fit-tielet partita tat-turnament, deċiżiva rebħa ta' trofew, Hamrun jikkonvinġu wkoll u jgħidu l-Tarxien Rainbows 2-1 żewġ gowls tal-barrani ġid tagħhom, Sheeds. Biex bekk, ikompli l-bidu għas-saġun pozittiv għall-Spartans. Iżda se taqsek friendlies, il-ġimgħa d-dieħla, hawn, fuq Ripjej, ikunu qed nerġgħu nitkellmu u niddiskutu fuq dan l-istess timijiet. Iżda fil-lop li jiswa, wara li jkun reġa' beda il-kampjonat BOV Premier.